Latest Developments in International Tax Law. Din kienet it-tema ta' konferenza internazzjonali fl-Lukanda Ewlenija f'San Ġiljan. Konferenza li matula tkellem il-Ministru tal-Finanzi l-Professur Edward Cicluna li spjega li Malta ma tistax tiddependi minn tkabbir f'settur finanzjarju wieħed. Tkellem dwar l-importanza li jkun hemm diversifikazzjoni, kif ukoll li jekk ikun hemm xi idea ġdida m'għandix titwarrab mill-ewwel anke jekk tinstema' stramba. Cicluna enfasizza fuq il-bżonn ta' sostenibilità fl-ekonomija li l-finanzi jkunu fis-sod u li tissaħħaħ il-kompetittività għal ġid tal-ekonomija stess. Żied jgħid li l-pajjiż għandu jkompli jibni fuq it-tajjeb li diġà hemm. Persuni oħra li jindirizzaw din il-konferenza internazzjonali dwar it-tassazzjoni kienu Ruben Buttigieg mill-Malta Institute of Management li fetaħ din il-konferenza u Juanita Brockdorf, imsieħba tal-KPMG.